Il-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid laqet l-aħħar vara tas-Sett tal-Passjoni, il-vara tar-Redentur li ssawret minn Michael u Adonai Camilleri Cauchi. Dan is-sett ilu jinħadem mill-1987. Vari li saru mhux biss minn dawn iż-żewġ artisti, iżda wkoll minn Alfred Camilleri Cauchi. NetNews kellem mal-kappillan tal-parroċċa Dun Mark Andrea Camilleri li spjegalna kemm intlaqet b'mod tajjeb din il-vara minn nies ta' Raħal Ġdid u dilettanti kollha tal-Ġimgħa l-Kbira. Permezz tagħha se nkunu għalaqna s-sett tal-istatwi kollha tal-Ġimgħa l-Kbira li għandna f'din il-Knisja. Is-sett li l-ewwel oriġinarjament sar fl-1972 u mbagħad inbidel kollu matul iż-żmien. Din il-vara ġdida ppjanata li tinħareġ għall-ewwel darba din is-sena fil-Ġimgħa l-Kbira. Nittamaw li t-temp jippermetti biex inkun nistgħu nagħmlu anke l-proċessjoni wara sentejn mċaħdin minn dawn il-manifestazzjonijiet. Fl-istess ħin jien nixtieq ħafna li nħeġġeġ in-nies li jerġgħu jersqu lejn il-Knisja. Kellna sentej ibsin, sentej diffiċli, iċ-ċirkustanzi anke ta' madwarna mhumiex faċli. Ma naħseb li anke f'dawn iċ-ċirkustanzi għandna nħossu iktar il-bżonn li ninaqdu flimkien, li nkunu komunità li tinġabar fid-dar li taqqadna l-kol bħala familja u nkunu flimkien ħanitolbu u ngħixu flimkien dawn il-momenti importanti fil-ħajja ta' Ġesu. Dan l-aħħar sett se jkun qed jieħu post is-sett li sar fl-1945, sett li kien jinħareġ qabel bir-Redentur ta' qabel xorta waħda se jibqa' jintuża. L-istatwa li kellna qabel ta' Redentur li taf l-oriġini ta' din il-proċessjoni għaliex għandha l-oriġini tagħha meta Redentur tal-Isla kien għaddej biex jerġa' jmur l-Isla wara l-gwerra, nies ta' Raħal Ġdid rabtu qalbhom ma' din ix-xbija u għalhekk xtaqgħu li jagħmlu statwa ta' Redentur huma wkoll. U kienet flimkien mal-istatwa tad-Duluri li permezz tagħha bdiet il-proċessjoni tal-Ġimgħa l-Kbira f'Raħal Ġdid. Għalhekk dik l-istatwa l-antika se tibqa' fil-Knisja sena kollha u tintuża anke fil-pellegrinaġġ penitenzjali. Is-sett riċenti li issa huwa komplut jgħaqqad 10 vari tal-Passjoni li jinsabu madwar il-Bażilika ta' Kristu Re.